Skont il-Kap Nazzjonalista, il-miżuri mħabbra dwar it-trasport mhux tajbin, imma fl-istess nifs jgħid illi huma kkupjati. Żomm, mhux tajbin jew ikkupjati. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech daqqa jrid jieħu l-mertu u daqqa jgħid li l-miżuri mħabbra mhumiex tajbin biżejjed. Isimgħu ftit. Hija miżura in the right track. Mhijiex tajba biżejjed. Ftit minuti biss wara Bernard Grech iddekjara l-istess miżuri li kienet jattakka illi huma miżuri kopjati minn għandu. Għax ikkopjana, għax ħamin fuq ta'. Din ir-reazzjoni mill-Kamp Nazzjonalista kienet diġà ntqalet ftit ġimgħat qabel meta kien fil-Kalkara kien għalhekk. Irrealizzajna li xi wħud minnhom ilna ngħidu għomlhom u nagħtu għomlhom fuq platt taħna. Iżda fil-Mosta, ftit wara li ddikjara illi l-Gvern qed jikkopja minnu, reġa' kompla bl-attakki tiegħu. Dawn il-miżuri mhumiex tajbin biżejjed. L-argument ewlieni jibqa' wieħed, dak li jingħataw inċentivi biex jitnaqqsu l-karozzi mit-toroq. Meta tqabbel il-miżuri li tħabbru bħal dik li ma jibqax jinġabar l-iskart waqt il-ħin ta' filgħodu jew inkella żieda aktar rotot tal-linja biex tasal aħjar u carpooling li huma ftit mill-miżuri li diġà tħabbru. Irridu nammettu wkoll li rridu nkunu anki aħna ddixxiplinati, allura ejja nkunu aħna parti mis-soluzzjoni.